Tard it-tlieta flaxija ntlaħaq qbil unanimu fuq il-klawsoli kollha tal-liġi tad-divorzju fil-Kumitat tal-Kunsiderazzjoni tal-Abbozzi tal-Liġi. Jiena personalment sodisfatt ħafna li kien hemm ftehim. Però kien faċli ħafna li ma jkunx hemm ftehim għaliex tant kemm kienet delikata d-diskussjoni, tant kemm ilhom isiru abbokkamenti mill-bidu, tant kien hemm affarijiet li ġraw qabel id-dibattitu nnifsu fis-sede ta' kumitat li seta' ma kienx hemm ftehim. Però bis-saħħa ta' ħidma kbira intlaħaq qbil fuq l-emendi kollha u naħseb dan il-fatt għandu jiġi ċelebrat. Kollox, id-dibattitu dam 25 sija fejn saret analiżi tal-5 klawsoli prinċipali tal-liġi bis-subartikolu tagħhom. Ix-xogħol tal-Kumitat tlesta 5 tiem qabel iż-żmien stipulat. L-emendi li tlestew se jiġu ppreżentati b'mod konġunt mid-Deputat Laburista Owen Bonnici li mexxa t-taħdidiet għan-nom tal-Partit Laburista u mid-Deputat Nazzjonalista Francis Zammid Dimek li mexxa t-taħdidiet għan-nom tal-Partit Nazzjonalista. Dawn se jiġu finalizzati mill-Avukat Ġenerali u 2 jitqasmu lill-membri parlamentari. Fiż-żewġ stadji ta' votazzjoni li jmiss il-membri parlamentari se jkollhom vot ħieles. Għadu mhux magħruf kif se jkun il-vot ta' dawk li vvotaw kontra fosthom il-Prim Ministru Lorenz Gonzi.